قبلهم على اليد. Merħba l-shooter u jien għadni hawn. Ja ħasra Daniel fiq, għamil li pjaċir. U da kif ħa issik fuq il-lif, ma tistax tieħdu. Sala għalli għaw jiena, isma jek tafu b'xi ħaġa tajba għalina batu shooter dan.com. U xi ġmiel għamlu l-melliħ rajthom flok dawk il-bolar saħna norikom li-tratt għamlu daw il-labsijiet xi ġmiel, Tajba kienet, tajba, min jaf x'pont għandhom, Inti tiftakarhom il-labsijiet. B to B, H to H, tiftakarhom daw. Forsi fil-fatt. Forsi ma jolqtuhomx. Waj, ma hija xinti kiesa. Insomma, jiena naħseb l-inizjattiva ħelwa ħafna, insomma, il-melliħin kollox ħelu jagħmlu. Ngħid li minn hawn sal ħabiba tiegħi mill-melliħa li magħmula breqqa kbira vera ħelwa. Ħaj. Ejja, smajta din ix-xnieqa inti? Li ma xnieqa? Li f'postijiet ta' divertiment mhux qed ikun hemm toilet paper u aħna bħala servizz lej is-soċjetà morna fit-triq biżi ħafna ġewwa l-belt u ċekkajna veru jew lej jkunx hemm toilet paper meta ċaħat jaqbdu taf kif. Naqbel. Sorry. Awi, trid. X'qed tagħmel? Trid. Jimpuxer ta' toilet paper. Ejja. Trid toilet paper. Għax peress l-sidien mhumiex jitfgħu it-toilet paper fil-barijiet, qed ikun hawn aħna l-puxer sara għandek roll €2 jew bil-biċċa 50 cents. Sewwa, u tbieħ. Fimni bħalissa tinbiħħhom hekk għax jekk jiġi fis-11 bil-lejl issa jibdew jirrankaw. Hemmhekk anke €10 ġieli ġib ta' roll. Il-madoffi, €10 soli. Tkun fil-ħara tħallasom hi. Nimmaġina. Tħallasom. U kuntent b'xogħolok. Jien għandi l-istabilta u għandna l-job security. Sakemm in-nies jibqgħu jaħraw dejjem ħajkun hemm bżonna. Aħna u tal-funerali l-istess ħaġa hi. U tajt għaliex is-sidien ma jitfgħux toilet paper fit-toilet? Ma nafx u ma jinteressanix, anzi aħjar għalina għax hekk għandna xogħol li tittamel tittoqgħod naqattem bil-pulizija x'aqa perikoluż għall-biċċa. Ejja, għaliex mela legali. U lejla qabduni berbarollijiet qabduni. Qabduni kif tant ippanikjajt li dak il-ħin ħrajt taħti. Imma ġitni tajba ġentilhom għall-personal use daw tara. Issa jienet, ara dan servizz lejn is-soċjetà għax jekk ma jkunx hemm inti, se jużaw in-nies. N-nies li jsejbu jużaw mbagħad. Anke gazzetti ġieli battom jużaw. Il-Kulħadd, it-Times, l-ar l-oħra ma dik il-gazzetta t-torċak. Kemm taħraq dik. Otta damet ella xar. Ejja. Ejwa, fil-fatt skont riċerka l-proprjetajiet li fih it-tadam daw ċertu vitamini u hekk jgħinu biex jekk xatt ikollu l-peċis tidlek bit-tadam u bil-mod il-mod jibda jitlalek ix-xar jerġa'. U wara li jitlalek taf xi tgħid? Xi tgħid? Tadam! Fimta? Vojtaġni kbira. U minn din il-ġimgħa sinjuri bdew għodu attenti għat-tim tagħna ta' shooter għaliex qed ninżlu fit-toroq qed nagħmlulkom dal-kompetizzjoni fejn tittaq ta' diska u min jagħta diska jieħu rigal. Nilqawkom mal-ewwel edizzjoni Aqta' diska mingħajr diska. Sander bil-mossi tiegħu se jurik se jgħidlek il-kanzunetta u inti tipprova taqta' billi taqralu xufteh biss. Ħares lejja. Tara x'tisma' Kważi, erġa'. Tara x'tisma'. Ma Titkellem xejn ma. Ma titkellem xejn ma. Ejja, x'qed jipprova jagħmel hekk? Billi qed jagħmellek hekk. Ħoros il-fuq. X'qed nagħmel? Di x'inhi? Ma nafx. Nara? Xejn? Widnejn? Nisma'? Ejja, qegħdin hemm. Ma nafx, ma nifhimx taf id-diski. Rajt? Ma rajtx? Brava! Rajt ma rajtx. Smajt ma smajtx. Dik hija twissija li hemm miktuba fuq il-ħajt.
U milli jidher jekk tkun mill-Korea ta' fuq fost il-ħafna affarijiet li ma tistax tagħmel, ma tistax tiekol il-hot dog. Ejja, Kim Jong-un u l-kbir tagħhom għataħħulhom, għax sistema ħażin bil-tzazzet, imma għatalhom id-dritt li jieklu l-hot dogs għax hija tradizzjoni tal-Lvant u ma jridx li jitbill. U jekk tinqabad is-serviħ tiġi meqjus bħala traditur tan-nazzjon. Sej meta nisma' jekk naraw apprezzaw kemm ngħixu f'pajjiż apert għax aħna l-Maltin nistgħu nieklu kemm nifilħu salzett. U minni nibelaw it-salzett, Le nibilgħu, Għaxaw min jgħidlek ġbajt nibla minnhom. Veru, nibilgħu bħala Maltin. Ciao.